You know, Lourdes Camilleri. Nina qadħal qormi, parroċċa ta' San Giorgio. Umi żewġa Chris Camilleri li għandu disabilita u koll. Jiena twilit l-Australia u ġejta u Malta u tal-aħħal il-darba li ġejta u ta' 18 u għatala u kollox. Primary u sekundarja komplejtom ftitem u ftitaw u il-komplement kont High School Australia. Min 1998 ili ma' departimenti ta' gvern pala cleaner umbat 3 snin ilu sirt massaġġiera mal Animal Health and Welfare Department. Pala xogħol li nagħmel scanning, photocopies, inġor il-files l-uffiċċju għal ieħor, inġbor it-tendenzi kuljum, ġieri ħarqrixt ma' driver, nwasslu d-dokumenti u files u jien ili mitnej sal-ġimgħa, 6 hours kuljum naħdem. Lourdes hija persuna li tagħti kontribut li huwa sinifikanti fuq ix-xogħol. Hija parti hija ħolqa minn katina li hija kważi imprezzabbli għax fuq ix-xogħol mingħajra tinħass id-differenza meta ma tkunx għedha u hija persuna li kapaċi titgħallem, tintegra u ttejjeb lilha nnifisha u kif ukoll tagħti kontribut sewi lill-departiment. Il-staff li jew u l-manager very friendly u jħobbuni u qishom it-tieni familja għalija dawn. Jiena vera kontenta li naħdem dan ix-xogħol u aħjar ma noqgħodx id-dar naqla l-pagu. Jiena presidenta ta' Grupp Flimkien Naslu ili 6 snin immexxi minn persuni b'disabilità. Namlu laqat kull xar fil-AGM jikenna diskussjoni mal-membri għal aktivitajiet soċjali, weekends għawdex u wkoll jikenna l-elezzjoni kull 3 snin tal-kumitat. Kenna esperjenzi sabiħa, morna r-Ruma ma' Father Martin, intaqajna mal-Papa u ħadniħ id-dieħ. U veru kienna esperjenzi sabiħa għalija. Id-dar nieħu sieba jiena bħala nnaddaf naħsel il-ħwejġ, naħsel l-art u anke nieħu sieb il-flus u għandi pet speċjali l-kelba nieħu sieba wkoll ix-xisa tifla tiegħi. Dan il-video li nuri li jiena persuna b'disabilità li naħdem.